L-Aġenzija għall-Infurzar Lokali se tagħti aktar minn Miljun Ewro fondi minn taħrikiet lil għoxrin Kunsill Lokali u lill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali biex iwettqu proġetti ta' fejda l-komunità fil-lokalitajiet. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li dan il-fond se jkun qed joħroġ 80% tal-ispejjeż tal-proġetti sa massimu ta' 80,000 euro kull proġett. Fil-preżenza ta' rappreżentanti tal-Kunsilli Lokali li ntażlu biex iwettqu proġetti b'dawn il-fundi, ingħad li bord imwaqqaf mill-LESA laqgħa 49 sottomissjoni u ġew magħżula 21 proġett. Il-bord għażel aktar proġetti li jidhru li ħajħallu l-akbar impatt fis-soċjetà. Dawn ivarjaw minn proġetti ambjentali għal oħrajn ta' wirt kulturali u s-sigurtà. Il-kap eżekuttiv tal-LESA Zvetlik Flores innota kif lan tal-Aġenzija huwa li tajn liċ-ċittadin. Il-ħsieb huwa li l-Aġenzija qed hemmhekk biex tgħin proprju liċ-ċittadin u allura minn dak il-flus li jiġi ġenerati mill-taħrikiet li jingħata il-poplu għad il-ġranet ta' kuljum, dak li jibqa' minnhom bħala profitti jiġu jmorru proprju lura u jiġu investiti fil-komunitajiet tagħna. Is-sindku ta' ħaltarxin spjega li b'dawn il-fondi se jiġi riġenerat ġnien ġewwen. Il-proposta tagħna kienet li ħajnbidlu l-fanali kollha li għandna għandhom xi fanali kollu LEDs, applajt fuq is-siġar, ħana struttura kbira tal-linja miżjan bifiru bidwal u affarijiet oħra. Is-sindku tal-Ħamrun qal li l-fondi se jintefqu għal aktar sigurtà fil-lokalità. Parti ma tiqbija San Giuseppe ħankulu din ukoll ikollna kameras ma' sej stiz tagħha. Ħalli nofru iktar sigurtà ir-residenti tagħna. Il-Ministru għas-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Kamilleri qal kif issa li l-proġetti ntażlu se jitwettqu. Ta' minn naftejn mal-Kunsilli Lokali resqu l-qoddiem huma stess b'diversi proġetti u llum issa ħanibdew iwettqu dawk il-proġetti bisħab ma' dawk il-Kunsilli Lokali. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava qal li b'dan il-mod parti mill-flus imħallsa mir-residenti f'taħrikiet fil-lokalitajiet qed jiġu investiti lura fil-komunitajiet.